Inselmilkom ħbib tiegħi. Probabbilment ħafna minna qed insegwu l-aħbarijiet matul dan iż-żmien ta' pandemija u forsi l-aktar aħbar li ferħitna f'dawn il-ġranet kienet l-aħbar li minn hawn ftit ieħor se jkun hawn vaċċin kontra il-COVID-19. X'istennija kien hemm għal dan il-vaċċin li kważi kważi nistgħu insejħulu bħala salvatur tas-sitwazzjoni qiebsa preżenti. Stennija għal salvatur. Dak huwa l-ispirtu li bih qed nibdew dan l-ewwel ħadd tal-Avvent. Kelma li tfisser stennija. Tfakkarna fl-istennija twila ta' sekli twal tal-poplu l-magħżul għall-miġja tal-Messija. Tfakkarna wkoll fl-istennija tagħna għaċ-ċelebrazzjoni tat-twelid ta' Ġesu, tfakkarna u dan huwa l-ewwel parti tal-Avvent l-istennija tagħna għat-tieni miġja ta' Ġesu fil-glorja. Hemm kelma sabiħa immens fl-ewwel qari tal-liturġija tal-kelma ta' dan l-ewwel ħadd tal-Avvent. Iżajija waqt l-eżilju toħroġlu dik il-karba minn qalbu mhux li kont iċċarrat is-smewiet u tinżel minn hemm. Iżajija jesprimi x-xewqa tal-poplu li jerġa' jesperjenzja lil Alla viċin miegħu. Poplu magħżul imma minħabba dnub infiret minn Alla, Iżajija f'ismu juri l-istennija għal ħbiberija mill-ġdid ma' Alla b'din il-kelma qawwija mhux li kont iċċarrat is-smewiet u tinżel minn hemm. Fil-Vanġelu llum Ġesu jagħtina parabola ċkejka talima fuq l-importanza illi nisru. Isru għax ma tafux meta jerġa' jiġi sid id-dar jekk hux fil-għasija f'nofs il-lejl jew x'in jidden is-serduq. Dak li qiegħed ngħidlilkom qiegħed ngħidu għal kulħadd. Isru f'din l-ewwel parti tal-Avvent aħna niftakru fl-istennija tagħna tal-mulej li żgur ġej fil-glorja fit-tieni miġja tiegħu. Imma San Pawl fl-ittra lill-Korintin, mill-ewwel ittra lill-Korintin, it-tieni qari tal-liturġija tal-kelma, ifakkarna li Alla tagħna kull don mintom nieqsa minn ebda don intom u tistennew id-dera ta' Sidna Ġesu Kristu. Id-don illi bil-fidi niltaqgħu mal-mulej fil-preżent, fit-talb, fis-sagramenti u f'dawk li huma inqas ixxurtjati minnha. Min jisar jiltaqa' mal-mulej illum ikun qed iħejji ruħu biex jiltaqa' mal-mulej fil-glorja. Il-mulej jagħtikom is-sliem.